fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Disa se nofruha l-erwieħ ta' Frank Xwireb, Ines u Joseph Kawki. Nagħtikom merħba fid-dar ta' Marija u nsieħbu f'din iċ-ċelebrazzjoni lill-immigranti kollha tagħna illi bħalissa jkunu jsegwuna peress tal-streaming. Nilqgħuhom magħna għal din it-talba illi nagħmlu lill-Verġini Marija biex lilna tina is-sensazzjoni u l-kuxjenza li Alla huwa magħna. Illum ma nitfgħu din ir-riflessjoni meta l-Anġlu lil Marija jgħidilha il-mulej miegħek. Il-mulej huwa ma' kull wieħed u waħda minna u jgħid magħna biex indikanna t-triq u jgħid magħna biex il-ħajja tagħna ikollha skop biex tilħaq l-iskop veru tagħha għax aħna nħlaqna biex inservu l-Alla jinħobbuh u mmorru ngawduh. Niftakru f'dawn il-momenti fil-morda kollha li huma preżenti fil-komunità tagħna, f'dawk li nafu bihom li huma fil-ħsieb u fil-qalb tagħna biex il-Verġini Marija tgħinhom, tagħtihom il-kuraġġ, tfejjaqhom u tagħmel li jħossu l-preżenza tal-mulej fil-qalb tagħhom. Missier Qaddejs, inti dejjem magħna, kont magħna qabel ma nħloqna u ħlaqtna int u tajtna pjan ta' mixja fid-dinja. Iqaf magħna, ħarisna u ressaqna dejjem lejk, mulej ħnina. Kristu intettinna jiena u it-triq, il-verità u l-ħajja, għamel li nimxu f'din it-triq li huwa int permezz tal-kelma tiegħek. Kristu ħnina. Spiritu Qaddejs, inti mlejt lill-Verġini Marija biex kun il-qaddejja fidila tiegħek u dixxiplu perfett tal-mulej. Imla l-qalbna biex minn fejn għaddiet Marija ngħaddu aħna wkoll mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jafrinna rnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej Missier Qaddejs, int fil-pjan tiegħek tal-għaġeb għas-salvazzjoni tagħna rid li ibnek jitwieled minn mara u jkun jobdija. Għatina li nidħlu dejjem aktar il-ġewwa fil-misteru tal-inkarnazzjoni tal-Verb tiegħek u ngħixu miegħu ħajja moħbija fid-dinja sakemm immexxijin mill-Verġini jom jisħilna nidħlu ferħana fid-dar tiegħek tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu t-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Pawlu, bir-rieda ta' Alla Apostlu ta' Kristu Ġesu, skont il-weda tal-ħajja li hi fi Kristu Ġesu. Lil Timotju, ibni l-Aziz, grazzja, ħnina u slim minant Alla l-Missier u minant Kristu Ġesu Sidna. Inrot ħajr lil Alla li lilu nqim kuxjenza safja bħal missirijieti. Hekk kif niftakar fik bla għeda fit-talb tiegħi lejl u nar. Inrot ħajr lil Alla li lilu nqim kuxjenza safja. Minħabba fek infakrek biex tqajjem fik id-don ta' Alla li jinsab fik bit-tqejjid ta' jdejja. Għax Alla ma tanix spiritu ta' biża' imma spiritu ta' mħabba, ta' qawwa u ta' rażan. Mela tistħi xejn minħabba fix-xhieda għal Sidna, anqas minħabba fija, priġunier tiegħu, imma qsam miegħi id-tbatija għall-Evanġelju. Afda fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa, mhux għax qies l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja tajilna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu, imma deret issa permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna Kristu Ġesu li qeret il-mewt u dawwa lil-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju li għalih jien kont magħmul predikatur, apostlu u imgħallem.
Din hi l-kawża li għalija qiegħda nbati. Imma b'daqshekk ma nistħix għax jien naf minn hemmint u naf sewwa li hu jista' jħares it-teżor li kien fdat f'idejja sa ma jasal dak il-jum. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Lejk mulej nerfa' għajnejja. Lejk mulej nerfa' għajnejja. Lejk nerfa' għajnejja. Int li tagħmmar fis-smewwiet. Ara, bħal għajnejn il-qaddejja lejn Sidom. Hekk għajnejna lejn il-mulej. Flimkien? Lejk mulej nerfa' għajnejja. Bħal għajnejn il-qaddejja lejn Sitta. Hekk għajnejna lejn il-mulej Alla tagħna. Sa ma jkollu ħniena minna. Flimkien? Lejk mulej nerfa' għajnejna. Alleluja, alleluja, alleluja. Jienu l-qawmien u l-ħajja jgħid il-mulej. Kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Alleluja. Alla mhux tal-mejtin iżda tal-ħajjin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu xi Sadduċej li jgħidu li ma hemmx qawmien mill-imwiet u għamlulu din il-mistoqsija. Mgħallem, mhux se ħallilna miktub li jekk wieħed imut l-uħuh u dan iħalli warah lil martu bla tfal, dak ikollu jiżewweġ l-armla u biex iniżżelu li tal-ħuh. Mela jkun hemm 7 taħwa u l-kbir iżewweġ u miet bla maħalla tfal. It-tieni wieħed iżewweġ l-armla miet u anqasu maħalla wlied. Hekk ukoll it-tielet u ħadd minnhom is-7 maħalla wlied. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa fil-qawmien tal-imwiet meta jqumu l-koll mart min minnhom tkun għax is-7 jkunu iżżewġuha. Għalilhom Ġesu. U mhux għalhekk tiżbaljaw intom għax la tafu l-iskrittura u lanqas il-qawwa tal-Alla. Għax il-bnedmin meta jqumu mill-imwiet la jiżżewġu u lanqas iżewġu imma jkunu bħal anġli fis-smewwiet. Għal dak imbagħad li hu qawmien mill-imwiet fil-ktieb ta' Mosè fejn jissemma l-olli ma qrajtux kif qallu Alla jien Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Alla mhux tal-mejtin iżda tal-ħajjin. Sejrin żball għall-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-affarijiet li n-nisrani ifittex fil-ħajja tiegħu illi ikun dejjem in-naħħa tal-Alla, mhux in-naħħa ta' kontra Alla. Aħna nfittxu din iċ-ċertezza illi inħossu il-preżenza tal-Alla u li Alla huwa magħna. Li Alla huwa magħna. Magħna f'dak kollu li nagħmlu. Ġieli aħna stess jiġina d-dubju illi fl-azzjonijiet tagħna, fl-emil tagħna, fil-ħsibijiet tagħna dan iridu Alla minni jew ma jridux. Alla qiegħed in-naħħa tiegħi jew mhux. Dan li se nagħmel se jħallini nkun qrib tal-Alla jew se jbedni minnu. Dan li se nagħmel huwa kif irid tal-Alla jew il-kontra ta' jrid tal-Alla. U dejn hija mixja illi n-nisrani kontinwament irid jiċċara għalfejn biex ir-roħ tkun f'posta. Għax jekk ir-roħ ma tkunx f'posta, imbagħad il-ġisem maqas ikun f'postu. Imbagħad ikonna l-ansjetà, imbagħad ikonna d-dubji, imbagħad ikonna l-ħsibijiet qal, imbagħad jiġu id-dwejja, imbagħad nitilfu il-paċi tal-qalb u l-akbar rigal li n-nisrani li kull bniedem jista' jkollu meta jkun paċi mhux mal-oħrajn miegħu innifsu. Jekk ma jkollokx il-paċi f'qalbek, tagħmel il-ħajja tiegħek u tal-oħrajn infern. Narġa' ngħidha, jekk ma jkollokx il-paċi f'qalbek u tkun sewwa mal-Alla u Alla miegħek, tagħmel il-ħajja tiegħek u tal-oħrajn infern. Aħna lek niġu hawn, mhux għax aħna perfetti,
imma biex niskopru li ma qiegħed in-naħħa tal-Alla ħalli nkunu n-naħħa tiegħu. Il-Verġini Marija kellha din l-assigurazzjoni illi l-mulej huwa magħha. Fejn nafuha? It-tislima tal-Anġlu. It-tislima tal-Anġlu t-tielet parti li se nimmeditaw illum hija il-mulej miegħek. Il-mulej miegħek, tikkonfondejx. F'din li qed tagħmel, f'din il-mixja għandek il-qawwa tal-mulej. Kemm hija assigurazzjoni sabiħa illi ġieli kollok xi dubju tgħid ħadd tagħmel xi ħsieb, ħadd irranġa l-affarijiet id-dar, ħadd tqassam bil-luliet bejn ir-relazzjonijiet li għandek mal-qraba tiegħek mal-ġirien. Il-mulej miegħek tikkonfondejx. U biex il-mulej ikun magħna irridu newu li konna il-grazzja tiegħu, mimlija bil-grazzja l-mulej. Mimlija bil-grazzja lil Marja. Meta jkollna lil mulej magħna, m'għandnax nikkonfondu xejn. M'għandniex nibżgħu nieħdu deċiżjonijiet la darba l-mulej magħna. U l-Verġin Marija kienet se tieħu deċiżjoni importanti ħafna, dik li tkun Omm Alla, mhux Omm Ġesu, Omm Alla. Allura l-assigurazzjoni tal-Anġlu kienet importanti ħafna. Il-mulej miegħek kemm importanti din l-assigurazzjoni. Meta wieħed dieħel għal xi biċċa xogħol tankwiet, għal xi operazzjoni kbira, jiġik id-dubju ħanoħroġ sew minnha, il-mulej miegħek tikkonfondejx. Il-mulej miegħek, il-mulej jaf bik. Il-mulej ilu jafa din l-istorja u sa jmexxejk. F'dan is-sens meta l-Anġlu lil Marija jgħidilha l-mulej miegħek hawnhekk naraw il-milja ħajseħ dak kollu li l-poplu ta' Iżrael fl-Antik Testament kien ilu jistaqsi. Pereżempju fid-deżert meta qabadhom l-għaġġ, ħammutu bl-għaġġ jgħidulu lil Mosè. Mbagħad jistaqsu il-mulej magħna jew mhux fejn hu qiegħed? U Mosè jagħti darbtejn fuq il-bla. Il-mulej magħna jew mhux fejn hu qiegħed? Il-mulej jagħmluha din il-mistoqsija u minn hemm joħroġ l-ilma u l-poplu jiġbab l-ilma li joħroġ. Lil David kien sibu fil-ktieb ta' Samweli jgħidlu hekk il-mulej, il-profeta fisem il-mulej. Dejjem kont miegħek, dejjem kont miegħek. David żgħir ħajġilet lil Gulija mola kif ħajirbaħlu b'daqsxejn ta' żbandola. Dejjem kont miegħek, ma kienx hemm mument fejn ma kontx miegħek. Kenna l-eżempju tar-re Ġożija. Jiġġieled kontra żewġ armati, il-profeta jgħidlu itlob sinjal lil-mulej. Dan res il-leħ, ma nitlobx dan waslu hawn wara bibna, ma nitlobx, ma jimpurtax. Imma l-mulej jagħtik sinjal. Is-sinjal jagħtihulek Alla stess. Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben. U x'isemmuh? Imanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Eżis, kemm tfarraġna din il-ħaġa. Illi Alla jismu, Ġesu jismu Imanuel, Alla magħna. Allura din il-ħaġa illi kienet tafar, ara x-xebba tnissel, parti on x-xebba bil-Griek, xebba żgħira, għada kif saret xebba. Sa tnissel u sa ġejb lil dak li se nsejħulu l-Alla magħna, Imanuel. Mela meta jiġina d-dubji kollha kemm aħna, tgħid jew waħdej f'dal-baħar tankwiet, tgħid jew waħdej f'dan it-tiġrejb, tgħid Alla ma jafx bija, imma jekk Alla jismu Imanuel, Ġesu jismu Imanuel, kif jista' jinsini lili? Jekk ismu ried illi jkollu dik l-affermazzjoni qawwija, Alla huwa miegħi. Eżis, ma nieħdu xejn minn din l-erba' is-sitt erba' tal-Mawla nieħdu din. Illi Alla ismu huwa Alla magħna, Imanuel, magħna fit-tiġrejb, magħna fid-dubju, magħna fil-ħażen tagħna, magħna fl-indima, magħna fit-tamiet illi għandna għalina nfusna, għall-familji tagħna meta naqtaw qalbna mill-oħrajn. U lidna n-neputijiet tagħna, nies li forsi abbandonaw il-prattika tal-fidi. Alla magħna, Alla magħna u għadu jiġri warajna. Din ħaġa jfakkar ilna s-saċerdot. Iktar minn darba fil-quddisa, is-saċerdot jgħidilna il-mulej magħkom. Il-mulej huwa l-Emanueli. U intom tgħidu u anke miegħek ta'
للفادر احنا ويجبوني هو ميك وكل لمانويلي هو ميك وكل. كم هو امبورتانتي يزيس اللي مفرجوا للشورشين بدان الكليم اللي موسى يجري لنا شاين اللي يبادنا من المهبة ومن الهنينة تالا. ايا بنكونوا ابوستلي تالمانويلي باللي نبوجوه بريزنتي في القلب تالاخرين بيش بالفيدي تانا بالكوراج تانا بالميل تانا يكون نفكر جيسو كريستو. مجبورين مدوار الارتال تالمولاي ايا وسا نرسقوا التالبيت تانا. مسير قديس احنا نرنجراتسياوك اللي انت بطلنا للابنك لازيس بالا لمانويلي للامانة تينا الجراتسيا اللي نمنوا ونعيشوا دين الفيريتا في الهيئة تانا تا كل يوم نطالبوا. تينا الجراتسيا مولاي لي بهالفيرجن ماريا احنا نفتحوا قلبنا لدين البريزنسا تالمانويلي في القلب تانا هاللي شين ما يبزانا وشين ما يقطعنا قلبنا في المشية تانا بحالا بندمين نطالبوا. تينا الجراتسيا permess tal-Verġni Marija li din il-preżenza tal-Emanueli ma nneħħuha qatt mill-qalb tal-oħrajn minħabba xi eżempju ħażin jew minħabba imġiba ħażina mal-oħrajn nitolbu. Tejna l-grazzja li nkunu apostli tal-Emanueli billi kull fejn nkunu bid-bissima tagħna bil-paċi li nuru bit-tama ta' f'ħajja oħra nuru li aħna nemnu tassew illi aħna wlied kollha tal-Emanueli nitolbu. Ħarsitna fuq il-wiċċ mimli ħniena tal-Verġni Marja f'dan il-kwadru mirakulus nippreżentawla lil morda kollha tagħna dak li għaddejjin mit-tiġrib tar-ruħu tal-ġisem lil dawk li tbedu xi ftit mill-fidi lil dawk li qataw mill-prattika reliġjuża biex il-Verġni Marja minn dan il-kwadru għażiż li huwa bħal fanal qawwi fuq il-gżejjer tagħna x'il-Verġni Marja minn dan il-kwadru xerret xita ta' grazzi jridu nitolbuhomla biex tħares lil pajjiżna lil familji kollha tagħna lil morda fir-ruħ u l-ġisem lil dawk li kultant jaqtaw qalbhom lil dawk li kultant tilfu t-tama fil-preżenza tal-Alla lilna biex tħeġġiġna ħalli aħna li niġu għal dawn l-erbat nikbru fil-fidi f'bina Ġesu. Flimkien Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midin bejn issa u fis-sija itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missieri li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti tagħna għad tifħir tiegħek u għad pattija ta' dnubietna. Aħna winħabirku biex inkunu nixbħu lill-Verġini ta' Nażaret fiċ-ċokon tagħna nitolbuk tagħtina li nkunu għalik vittma qaddisa li toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq nieżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Xieraq tassew li rroddulek ħajr u sewwa li nsebħuk missier qaddis
f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Glorjuża Verġini Marija f'Nażaret ilaqed bil-fidi tħabbira tal-Anġlu u l-libnek li jint nissiltu minn dejjem ta' dejjem nislitu fi żmien biex ikun għalina ħuna u feddej tagħna. Hemm f'Nażaret jiexet ħajja intima ma' bina ħadet ħsieb il-bidu tal-Knisja u li natatna eżempju ta' ħajja u ta' ġieħ mill-aqwa. Hemm f'Nażaret l-omm imqazza kienet dixxiplu ta' bina laqet minn għandu l-ewwel frott tal-Evanġelju ożżitu f'qalba u kienet taħseb fuq bejna u bejn ruħha. Hemm f'Nażaret il-Verġini imqazza marbuta ma' Ġuseppi l-bniedem ġust brabta li ma bħala ta' mħabba safja ta' tikġieħ bil-kantiċi tagħha tqimek fiskiet tfaħħrek b'ħajjitha u ssebħek b'ħidmitha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Għaddejs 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 mulej Alla tal-eżerċiti ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddis tassew int mulej int lajn ta' kull dusija qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu illi meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaj l-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu qal ħudu kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġaraddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal ħudu bixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Mitċokkom tagħna nitolbu li l-Ispirtu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Frank Xbire Pines u Joseph Kawki illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini imqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infakruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missil li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis it-talba tal-missierna hija talba ta' abbandun. Ta' abbandun fiex? Abbandun fil-providenza tal-Alla. Aħna li tant nagħmlu ħsibijiet fuqna nfusna u għandna pjanijiet għalina għal dis-sena għas-sena d-dieħla għalkemm il-bambin jislif nomor. Imma l-iktar ħaġa importanti hu li nabbandonaw kollox fil-pjan tal-Alla. U għandu pjan għalina. Għarfinna dan il-pjan. Ħalli aħna noqogħdu għar-rieda għad-disa tiegħek. Ew nagħmlu dil-att ta' fiduċja fil-missier li jħobbna, ma jiġri jenna xejn. Aħna triqat tiegħu mhux dejjem narfuhom. Minn fejn jgħaddina dik hija t-triq tagħna, għax hija t-triq li Alla ħejja lina. Ejjew nitolbuh ħalli dak li jrid jgħaddina minnu naċċettah bil-ferħ, bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أفرنا ذنوبنا palma nafru lil-minuħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dunubiet, niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha stimulaqda illi inti trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tnekki d-dunubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu Ġesu illi jnekki d-dunubiet tad-dinja in jindaw il-juma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawdu fl-eternità. Għal-familji kollha tagħna, l-murda kollha, sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sultana tal-familja, itlob għalina nitolbu. Ħares biħnina mis-sir qaddis lilna li inti tmantni bis-sagramenti tas-sema biex imqawwijin mill-eżempji tal-Verġni Mqazza Marija b'ħidma fiskiet nibnu s-saltna tiegħek fid-dinja sakemm jasal il-waqt li ngawdu għal dejjem ma jibnek lena tas-sema u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Nhar il-ġimgħa l-ewwel ġimgħa tax-xahar u hija l-festa liturġika tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Il-ġimgħa wkoll niċċelebraw il-jum tal-Qdusija Universali tas-saċerdoti tagħna, niftakru fis-saċerdoti kollha tagħna. Qalb ta' Ġesu jiena nafda fih. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.